Mesa naraw il-pass li jmiss mill-Littra lill-Ebrej, qegħdin noqorbu lejn it-tmiem tagħha, però l-aħħar kapitlu u ta' qablu ovvjament huma eżortazzjonijiet kif għandna ngħixu. Issa li aħna għandna dan il-qassis il-kbir Ġesu Kristu illi b'offerta waħda għamilna perfetti quddiem Alla. Ebrej 13 vers 1. Ħadd is-sokta l-imħabba fraterna. Titraskurawx l-ospitalità għax b'din xi wħud bla mandunaw ospitaw lill-anġli. Ftakru fil-priġunieri bħalli kieku kkalzrati magħhom u fl-immaltrattati la darba intom infuskom ukoll tinsabu fil-ġisem. Iż-żwieġ għandu jkun onorat fost kulħadd u s-sodda matrimonjali mhix ikkontaminata għax Alla għad jiġġudika iż-żienja u l-adulteri. Amen. L-ewwa, irrealizzaw daqsxejn xi ġralkom. L-Ispiritu Santu oġbu li jikkonvinċikom biex iddawru l-ħarsa ta' qalbkom lejn Sidna Ġesu Kristu u iżommuh bħala l-ankra tas-salvazzjoni tagħkom. Konsidraw kif Alla skont il-patt tiegħu sejħilkom u irfalkom qalbkom il-fuq fejn Kristu qiegħed fuq l-emenija tiegħu u hemmhekk it-tama tagħna għad xi darba tkun realizzata. Alla wedna li jkun Alla tagħna u aħna nkunu l-poplu tiegħu u jagħmar magħna u aħna nagħmlu fil-preżenza tiegħu. Fis-smewiet ġodda u għar ġdida illi hu għad jagħti lill-ulied adottivi tiegħu. Dan huwa l-programm redentiv tal-Alla, programm massiv, programm kosmiku illi Alla omnipotenti, isir il-missier personali tiegħi u tiegħek. Permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Xi pjan Alla għal dawk li jħobbuh dinja u eżistenza ta' imħabba perfetta. Walla jridna illi minn issa fil-waqt li qegħdin fuq l-għadba tal-eternità nitħarġu, nitrenjaw lil nfusna għal dik l-eżistenza, dik il-ħajja eterna illi diġà għandna fil-prinċipju, diġà għandna il-bidu tagħha, frattant jew ukoll weda illi għad tiffjorixxi f'dik il-ħajja perfetta fil-preżenza ta' Alla nnifsu. Nifhmu allura li Alla qed jagħtina l-istandard tas-sema għalina avolja għadna abitanti fuq l-art. U da qed jagħmlu bitħejja appuntu biex aħna nkunu preżentabbli qudiemu. Il għaliex il-qofol tal-fidi tagħna Alla tagħna illi nħarsu lejn Ġesu illi huwa l-istess imħabba. Allura l-qofol tal-etika kristjana huwa ċertament l-imħabba. Nistgħu nitkellmu fuq ħafna affarijiet. Nistgħu naqilgħu diversi temi. Frattant l-Iskrittura tikkonvinċina faċilment illi l-kwalità tagħna bħala dixxipli, bħala studenti ta' Sidna Ġesu Kristu huwa li aħna ngħaddu l-qudiem fl-imħabba. Difatti Pawlu l-Apostu fir-Rumani 13 jgħidilna tiddejnu xejn ma' ħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. Mela għandi dejn mal-proxmu tiegħi ma' nies oħra illi jiena qatt ma nista' nħallsu. Qatt ma nista' nħallsu inħobbhom kemm inħobbhom dak id-dejn jibqa'. Tajjeb, tiddejnu xejn ma' ħadd ħlief li tħobbu xulxin. Għax min iħobb il-ħadd ieħor wettaq il-liġi. Għax il-kmandamenti semmi diversi minnhom tikkommettix adulterju, toqtolx, tkunx rejb, tisraqx, jew jekk hemm xi kmandamenti ieħor huma miġbrin f'dil kelma. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx den lill-proxmu u allura l-imħabba hija twettiq tal-liġi. Il-liġi tagħlla hija vasta, Alla tagħna taħlita ta' kmandamenti. Frattant għawek qed jgħidilna li l-imħabba twettaq il-liġi. L-imħabba tagħmel il-liġi tagħha onorata minna.
Ġesu nnifsu meta kien hemm wieħed u saqsih għallim li ma huwa l-ikbar kmandament tal-liġi. Li mu l-ikbar kmandament tal-liġi. Huwa evidenti li hemm kmandamenti tal-Alla aktar importanti minn kollu ma importanti, tajjeb, però hemm oħrajn li jixtu dawl biex aħna nifhmu aħjar x'jirrekjiedi Alla minna. Difatti Ġesu jieġbu li l-kmandament il-kbir tal-liġi huwa ħobb is-sit Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa kollha tiegħek. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu. Notaw kif il-mistaqsih għallu għatini kmandament wieħed. U Ġesu kompla billi taħ it-tieni wieħed. L-ewwel wieħed mhux komplut mingħajr it-tieni wieħed. It-tnejn imorru flimkien. It-tnejn huma ħolqa waħda. Il-kmandament li ieħor jixbħu. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Fuq dawn żewġ kmandamenti jiddependu il-liġi kollha u l-profeti. Fi żmien Ġesu il-Bibja kienu jsejħula il-liġi u l-profeti. Tajjeb it-testament il-qadim tagħna llum. Ġesu qed jgħid illi kull ma ingħad fil-liġi u fil-profeti huwa mdendel jiddependi fuq daż-żewġ kmandamenti. Biex naraw il-qofol, il-sustanza ta' xirid Alla minna. L-imħabba kif tafu intom hija ċelebrata u anke kmandata fl-Iskrittura. X'jiġifieri l-imħabba? L-imħabba hija meta jiena nagħmel qatt ta' ġid għal ħaddieħor. Irrid ngħin il-ħaddieħor u attwalment nasal biex ngħinu. Tajjeb? U ngħinu wkoll b'affezzjoni, nixtieqlu l-ġid. Ġwanni jgħidilna fl-ittra tiegħu maħbubin ħanħobbu lil xulxin għax l-imħabba hi minn Alla. Aħna li diġà maħbubin minn Alla, tajjeb, hija xi ħaġa loġika, xi ħaġa tagħmel is-sens illi aħna wkoll inħobbu lil xulxin għax l-imħabba hi minn Alla. Din l-ewwel raġuni kbira. Min iħobb qed iħobb bl-istess imħabba illi Alla taħ. Però raġuni oħra jgħidilna. U kull min iħobb huwa mwieled minn Alla u jaf lil Alla. Jaraf lill-Alla. Għalfejn għandu ħobb il-għaliex inkun qed nuri illi jiena ta' bilħaq mwieled mill-ġdid. Jiena nixbaħ lill-missier tas-sema il-għaliex qed nimitaħ f'din dal-attribut suprem tiegħu. Min ma jħobbx difatti ma jarafx il-Alla, għax Alla huwa mħabba. Dan l-imħabba tal-Alla kienet manifestata fostna. L-Alla bat l-uniku iben tiegħu fid-dinja biex ikollna l-ħajja bih. Maħbubin jekk Alla hekk ħabna aħna wkoll imissna inħobbu li xulxin. Imissna hemm dan l-obbligu, hemm dan id-dmir sagrosant. Waħajdilkom minn issa illi min iħobb jieħu pjaċir iħobb. Meta aħna għandna din l-idea li forsi ħanħobb il-dak li jkun però b'nofs qalb. Le, min iħobb tassew, iħobb bi pjaċir, iħobb bi gratitudni. Ġesu nnifsu tagħna illustrazzjoni sabiħa immensament x'jiġifieri l-imħabba. Fl-Efesin 5 vers 1 jgħidilna illi kunu mela imitaturi tal-Alla. Ixbħuh illa, ikkupjaw illa. Bħala tfal maħbubin u imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħabkom u tagħlu nnifsu għalina offerta u sakrifiċċju l-Alla bħala aroma tfuħ. L-Alla nixbħuh l-aħjar, nixbħuh l-isbaħ meta aħna inħobbu lil xulxin, meta aħna nimxu konsistentament ġurnata wara ġurnata fil-modija tal-imħabba. Qegħdin ngħixu ovvjament f'soċjetà fejn in-nies forsi ma jaqblux magħna fil-fidi, aħna nsejsu il-fidi tagħna fuq il-rivelazzjoni divina, il-Bibja mqazza u din mhux kulħadd jifhimha. Però meta aħna nimxu konsistentament
U kuljum bħala regola bl-imħabba Pawlu jgħidilna, l-Apostol Pietru, skużawni, jgħidilna li bekk intom issiktu l-injoranza ta' nies bl-għaqal. Dak li jkun jista' jgħajrek jew jikkritikak għax m'intix bħalu, tajjeb, però jekk bl-opri tajba tagħna bl-imħabba, inkunu qegħdin nurruhom illi m'għandhomx raġun jikkritikawna. M'għandhomx raġun. Fl-ewwel seklu kien hemm gvernatur u anke kien awtur, aħna nsibu bħala Plinew iż-Żgħir, għaliex missieru kien Plinew il-Kbir. Tajjeb, u dana kien imqabbad mill-Imperatur Trajanu biex jiktab rapport dwar il-Kristjani tal-bidu, barħutna li kienu għadhom prattikament gruppi ċkejkna fl-Imperu Ruman. U dan Plinew iż-Żgħir ma seta' jsib xejn ma xiex għabbad difreħ fil-fost il-Kristjani. Parti mir-rapport tiegħu jaqra hekk, dawn l-insara jorbtu li nfushom bħalfa biex ma jagħmlu ebda reat. Iżda aktarx biex jevitaw is-serq u l-ħtif u l-adulterju biex qatt ma jiksru kelmithom jew jibqgħu bla ma ħallsu id-djun tagħhom. Għamillu rapport sħiħ, però qallu isma' ma nafx fuq xiex ħanaqbad nakkużhom m'hemmx fuq xiex takkużhom. Min jaf kieku Plinew iż-Żgħir kien qed jgħix illum kapaċi jikteb l-istess rapport dwarna. Kapaċi jikteb dan l-istess rapport. In-nies jippruvaw jaqbdu tifrehom, jippruvaw jikkritikaw, però jekk il-ħajja tagħna tkun mixja konsistenti fl-imħabba, dak li jkun ikollu jagħlaqħlu. Alexander McLaren, pastor Skoċċiż, jgħid din id-dinja tfassal l-idea tagħha dwar Alla l-aktar minn dawk li jgħidu li appartienu għall-familja tiegħu. Il-mitlufa jħarsu lejna u minna li aħna ngħidu li aħna wlied Alla u li aħna Kristjani jieħdu l-idea ta' Alla minn kif jarawna. Min kif jarawna. Jaqrawna aktar mill jaqraw il-Bibja. Fil-waqt li jisimgħu biss dwar Ġesu, lilna jarawna jgħid. U vera, nistgħu nagħtuhom xhieda dwar Ġesu u għandna nagħtuhom xhieda dwar Ġesu, però finalment qegħdin jarawna. Bir-raġun Ġesu jgħid ħajjiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex huma jaraw l-opri tajba tagħkom ma qalx biex jisimgħu d-diskors sabiħ tagħkom. Biex jaraw l-opri tajba tagħkom u jigglorifikaw lil missierkom li hu fis-smewwiet. L-imħabba hija l-unika lingwa li tiftija minn kulħadd. Vera? Jifhmu għaċ-Ċiniżi, jifhmu għall-Afrikani, jifhmu għall-Maltin. L-imħabba hija mħabba vera, hija mħabba tal-ogħla kwalità meta mhijiex imħabba negozjata. In-nies mitlufa, in-nies li m'għandhomx l-esperjenza tal-grazzja t'Alla għalihom hija tit for tat. Inti għamil pjaċir u jiena aktar tard nagħmellek pjaċir ieħor. U nippruvaw ngħixu flimkien u ngħinu xulxin, però jekk m'intix lest li tgħinni mela jiena allura ma ngħinnikx. Dik hija r-raġunament tan-nies mitlufa. Ġesu jgħid smajtu ili ngħid ħobb il-proxmu tiegħek u qobod il-ladu tiegħek. Imma jien ngħidilkom. Ġesu ma jaqbilx ma din. Ma din l-idea, ma dal-ħobb il-proxmu tiegħek u qobod il-ladu tiegħek. Qobod il-ladu tiegħek kienet frażi miżjuda mill-Fariżej. Jien ngħidilkom aktarx ħobbu l-edewa tagħkom itolbu għal dawk li persegwitawkom ħalli tkunu li tmissierkom fis-smewwiet għax itella x-xemx tiegħu fuq l-ħżiena u fuq it-tajbin u jibgħat ix-xita tiegħu fuq il-ġusti u l-inġusti. Għax jekk tħobbu l dawk li jħobbukom, xi premju għandkom? Ifu ftitu aħsbu ta' xejn. Jekk intom tħobbu l dawk li jħobbukom, taħsbu qegħdin tagħmlu xi favur li xi ħadd? Qegħdin tagħmlu favur lilkom infuskom forsi, però dik mhix imħabba. Għax imħabba hija loti tagħna nfusna. L-imħabba hija loti ta' dak li għandi.
Infatti Ġesu jgħid ma jagħmlux saħansitra id-dazzjarji l-istess. U jekk isselmu l-ħudkom biss, xi tkunu qed tagħmlu aħjar iżjed mill-oħrajn? Ma jagħmlux saħansitra l-ġentili l-istess, in-nies pagani wkoll jagħmlu l-istess. Illi it-tajjeb li tagħmel lili jiena mbagħad nagħmlu lilek, xejn inqas u xejn iżjed. Dik mhix imħabba. L-aktar hija mħabba immatura ħafna. Imħabba frivola. Ġesu jikkonkludu billi jgħid kunu intom perfetti bħalma missikom f'ismew huwa perfett. Ħankunu l-aktar perfetti, l-aktar maturi billi aħna naslu kultant kontra l-emozzjonijiet tagħna li anke l-dawk li jippruvaw jagħmlulna l-bsaten fir-rot, il-dawk li jippruvaw fixkluna, il-dawk li qegħdin iqassu kontra tagħna u nafu li qegħdin iqassu kontra tagħna, nibqgħu favorevoli magħhom, nibqgħu nagħmluhom il-ġid, nibqgħu nitolbu għalihom. Din hija l-idea tal-imħabba biblika. Ħanitlu għaxen fit-test li rajna tal-għodu. Fejdilna ħatkompli l-imħabba fraterna. Ħatkompli l-imħabba bejn l-aħwa. Din hija mħabba partikolari, imħabba li toġob ħafna lill-Alla missierna illa għaliex Alla qed jiġborna bħala familja waħda tiegħu u anke dal-għodu għandna nies minn pajjiżi differenti li hija xi ħaġa ta' bilħaq sabiħa illi għandna spiritu wieħed u kapaċi nilqgħu xulxin, kapaċi naċċettaw xulxin, din hija l-imħabba fraterna. Il-memorja tiegħi toħodni lura għal meta kelli 21 sena u mort tħalt l-ewwel darba ġo Knisja Evanġelika, kienet Gospel Hall il-Furjana, u meta tħalt sibt li dil-Knisja kienet tikkonsisti minn 3 persuni. 3 persuni, wieħed Ingliż u 2 aħwa Maltin. U l-ewwel tagħlim illi rċivejt x'impoġġejt bil-qiegħda kienet propjament din is-sentenza. Ħatkompli l-imħabba bil-aħwa. Kemm hija importanti. Li Alla sejħilna dan l-iskop. L-imħabba fraterna ta' bejnietna tiddistingwina mill-bqija. Pawlu jgħid lit-Tessalonikin, issa dwar l-imħabba fraterna ma tkomx bżonn li xi ħadd jiktbilkom. Għax intom infuskom mal-min minn Alla biex tħobbu l-xulxin. Għax ta' bilħaq tipprattikaw l-aħwa kollha li huma fil-Maċedonja kollha. Frattant neżortawkom, inħeġġukom ġifieri l-aħwa biex teċċellaw jerġa' aktar. Għaliex hemm bżonn illi regolarment nisimgħu fuq l-importanza, l-eċċellenza tal-imħabba. Ma nix qegħdin nitkellmu dwar sentimentaliżmu hawnhekk, qegħdin nitkellmu dwar qadi. Qegħdin nitkellmu dwar qadi umli illi jiena ħanipprova ngħinek għax nara l-bżonn illi ngħinek. Qatt ma nistgħu nagħmlu iż-żejjed. Pawlu jgħidilhom irridkom teċċellaw jerġa' aktar minn hekk. U l-imħabba wkoll għandha tkun imħabba miftuħa, imħabba trasparenti, titraskurawx l-ospitalità jgħidilna. Għax b'dan xi wħud bla ma ndunaw ospitaw lill-anġeli. Ovvjament qed jirreferi għal meta Abram u Sara laqgħu lil dawk it-tliet anġeli li marru iżuruhom u Abram għalilhom issa li ġejtu żuruni tibqgħu sejrin. Ħanoqtlilkom ħaruf u tieklu magħna, ospitawhom. U dinja vera hawnhekk espressjoni ta' imħabba miftuħa. Kultant aħna nirraġunaw lid-darja tiegħi u ma jidħol ħadd fiha. Le, l-imħabba tiftaħ il-qalb, tiftaħ ukoll il-bibien tad-djar tagħna. Pawlu l-Korinti jgħidulhom fomna infetaħ liberament għalikom Korintin, qalbna hija mwessa għalikom. Maħniex inċaħdulkom l-affezzjoni tagħna, imma intom qed iżommu lura l-affezzjonijiet tagħkom lejna. Issa bħala skambju fair, ġifieri ejjew nirċievi minn għandkom u jiena nagħti minn tiegħi bħala skambju fair ngħidan bħalli kieku li tfal ċkejknin tiegħi, twessew intom ukoll lejna. Kemm hija xi ħaġa sabiħa li aħna nkunu miftuħin għal xulxin.
illi aħna nkunu trasparenti għal xulxin, illi ma niddejqux nistqar illi għandi dil-problema, u jien minnaħa tiegħi ngħidlek isma' nixtieq ngħinek. L-imħabba li tieħu l-ħin li tuża mir-riżorsi tagħna, vera? L-imħabba li finalment tagħmilna għaddejja nixbħu lil Ġesu Kristu li qal illi hu ma ġiex biex ikun moqdi ma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal ħafna. L-imħabba wkoll trid tkun lest illi tagħtiha bla kumpensa, bla ma kif diġà semmejna bla ma tippretendi ħlas immedjat. Għaliex għax taf illi Alla eventwalment se jirrikompensaku. Għalhekk aħna ngħidu aħna nies ta' fidi. Nafu illi dak li Alla wedna ċertament se jagħtuna. U kapaċi nissapporti billi nagħti mingħajr neċessarjament ma nippretendi li nirċievi issa. Maħniex bħat tfal ċkejknin illi morru fil-magna tal-ħelu iwadbu il-munita u idawru il-dana u toħroġ il-tofija dak il-ħin stess. Ma nistgħux nibqgħu b'dik il-mentalità ta' tfal. Jridu li nkunu lesti li nagħtu bla ma nirċievu immedjatament. Ftakru fil-priġunieri jgħidilna hekk. Palli kieku kalzrati magħhom u fl-immaltrattati dawk li qegħdin jiġu maħqura. La darba intom infuskom ukoll tinsabu fil-ġisem. Hija mħabba meta isimgħuni, meta tgħin dawn it-tip ta' nies li huma maħqura, li huma fil-ħabs, li huma emarġinati, li huma batuti. Waħda mill-esperjenzi sbieħ li kellna meta morna ħal-far u tajna ħwejjeġ lil dawn il-refuġjati fostna, u vera. Esperjenza sabiħa. Ma minniex biex iħallsuna, għas kellhom biex iħallsuna, għamennija bħala espressjoni tal-mħabba tagħna. U din naħseb jien għandha tkun it-tip ta' ħajja li qegħdin ngħixu regolarment. Kultant nisimgħu dil-frażi bl-Ingliż popolari, what's in it for me? Għal kwalunkwa ħaġa ħanamlu, what's in it for me? X'ħan iddobba jiena billi ħan idħol f'dan il-proġett jew ħanaqbad din l-intrapriża. Le, il-Kristjan iħares lilin minn din id-dinja. Ġesu, jekk għandkom xi dubju, jgħidilna f'Luqa 14 li l-wieħed li stiednu għall-ikel qallu meta tagħmel fatra jew ċena tistedinx il-ħbiebek. Lanqas il-ħutek, lanqas il-qrabatek, lanqas il-ġirien onja. Li ma jistednukx huma wkoll patta boħra u tkun ikkumpensat. U din hija regola tagħna prattikament vera meta nagħmlu barbecue minn nistieden lill-qraba tiegħi. Ara il-livell qed ipoġġi qudiemna l-mgħallem tagħna. Kemm huwa ola jerġa' lilien mill-immaġinazzjoni tagħna. Ara ma naħsbux li wasalna. Anzi jgħidilna meta tagħmel riċeviment, stieden lill-foqra, il-magħtuba, it-sopob, l-omja. U tkun imbierek għax m'għandhomx biex jikkumpensawk. Għax tkun ikkumpensat fil-qawmien tal-ġusti. Ġesu jpoġġu qudiemna iva Alla għad jikkumpensak fil-qawmien tal-ġusti, il-premji li hemm għal dawk li jkunu għexu ħajja li tixbaħ il-tiegħu fl-imħabba. Mhux vera. Aktar minn hekk tkun imħabba safja. Imħabba safja. Vers 7 jgħidilna iż-żwieġ għandu jkun onorat fost kulħadd u s-sodda matrimonjali mhix ikkontaminata. Għax Alla jiġġudika ż-żinja u l-adulteri. 4 versi x'intaqrom għall-bidu tgħid qed jibdel is-suġġett mhuwiex. Is-suġġett huwa dejjem fuq l-imħabba. Hawnhekk qed jgħidilna permezz taż-żwieġ il-imħabba tkun safja. Ħanibdew miż-żwieġ li hija l-ordinanza tal-Alla mill-bidu tal-ħolqien. Alla vvinta iż-żwieġ u jrid li l-fedeltà bejn raġel wieħed u mara waħda tkun intatta. Ma tkunx mittiefsa. Iż-żwieġ għandu jkun onorat fost kulħadd. Frattant din id-dinja tafu daqsi. Tirreklama bħala mħabba dak li huwa attwalment immoralità, żena,
adulterju, faħx, promiskwità u abominazzjoni. U tirreklamaħ fil-films, fid-dibattiti tagħha, f'kollox. Dik hija passjoni. Il-passjoni mhix imħabba. U l-imħabba mhix passjoni. Tkun imħabba safja. Alla mhuwiex indifferenti għal dak li qed jiġri madwarna, soċjetà li hija mitluqa, sfrenata, kulħadd jaħseb li jista' jagħmel li jrid b'ġismu, le. Alla għad jiġġudika l-żienja u lill-adulteri. Dak li bħalissa huwa reklamat bħala il-ħajja kuntenta u l-ħajja feliċi u l-ħajja romantika, hawnhekk jgħidilna li Alla qed jiġġudika iż-żienja u lill-adulteri. L-Apostolu Pawlu jgħidilna żena u kull tip ta' impurità jew rejba m'għandhomx jissemmew fostkom. Bħalma huwa adat tal-qaddisin. U m'għandu jkun hemm ebda indiċenza jew diskors iblaħ jew ċajt vulgari li ma ħwejjeġ ma jxirqux. Iżda aktarx għandu jkun hemm ringrazzjament minn fuqkom. Meta aħna nissieħbu mal-kollegi tagħna fuq il-post tax-xogħol fiċ-ċajt pastas tagħhom nisimgħuh u nitbismulhom jekk mhux ukoll nitqu. Tkun qed tgħid illi taqbel mal-adulterju, taqbel mal-faħx, taqbel maż-żena, ma tagħmlux personalment, però tixtieq illi tagħmlu u qed taqbel miegħu. Bir-raġun Pawlu jgħidilna m'għandux ikun hemm la diskorsi bl-anqas ċajt vulgari. Tant popolari u jekk inti issa malaħnek kontrih jew tqum u twarrab. X'jgħidulek li inti? Ta' bil-ħaq qegħdin ngħixu hawnhekk ċittadini ta' Smewwiet ġo art barranija. Ġo art barranija. Għaliex għandna nħobbu meta kulħadd qed jiġbed lejn xawwatu. Meta kulħadd jaħseb fuq l-interessi tiegħu biss u xejn ħlief tiegħu. Għaliex? Għaliex propjament għalhekk konna salvati. Alla salvana fi kliem ieħor, Alla ħafrinna dnubietna, Alla daħħalna f'relazzjoni sewwa miegħu biex jgħallimna nħobbu. Biex jgħallimna nħobbu. L-ewwel ittra ta' Pietru jgħidilna filli saffejtu rwieħkom bl-ubbidjenza għall-verità biex hekk taslu għall-imħabba fraterna u sinċira mill-qalb pura ħobbu l-xulxin ferventament billi intom imwielda mill-ġdid mhux minn żerrija korruttibbli, iżda inkorruttibbli permezz tal-kelma tal-Alla ħajja u li tibqa'. Għalhekk Alla salvana. Salvana biex attwalment naslu għall-imħabba fraterna u sinċira. L-imħabba hija l-atmosfera, l-ambjent illi Alla jridna ngħixu fih. L-imħabba hija taf kif ngħidu bl-Ingliż, hija taf. Trid tkun qawwi, trid tkun irid ikollok ġilda ta' rinoċerante biex tkun kapaċi tħobb mingħajr ma tieħu għalik. Ħasma dwar jien u niltaqa' ma' ħafna nies li jieħdu għalihom bix-xejn. Għaliex? Mhumiex kapaċi jħobbu. Meta wieħed jieħu għalih mix-xejn isir irritabbli. Iżomm fil-komma għal kull ħaġa ta' xejn, dan ifisser li ma jafx ħobb. Għax meta ħadd ħobb, Pawlus qalhom il-Korintin, qalhom jaqgħu aktar ma ħobbkom inqas ħadd tħobbuni. Imma hekk li jiġri. Hekk li jiġri. Mur wissieħ dak li jkun fuq il-periklu li jkun mitluf eternament fl-infern. Ara kif jitratta miegħek. Mur wissieħ dak li jkun jew ftaħlu għajnejh fuq xi żvijatura li jkun għaddej minnha. L-imħabba trid tkun ibsa. Ġesu b'imħabba
qabad u għamel frosta u keċċa l dawk li kun qed jabbużaw mill-qima tal-Alla fit-tempju? Bimħabba ir-rabja dawk in-nies fis-sinagoga mela qegħdin fil-post fejn suppost qed jagħtu qima lill-Alla u jħares lihom m'għaddab il għaliex ma rridux li jfejjaq lil dak ir-raġel bidu jixfa. Imħabba biex tkun kapaċi tħobb tkun taf. Tkun taf. Li kapaċi taqla fuq wiċċek. Kapaċi taqla fuq wiċċek. L-imħabba għandha tkun mingħajr ipokrizija jgħidilna Pawlu. Skerru ħażin, aqbdu sħiħ mat-tajjeb, kunu devoti lil xulxin b'imħabba fraterna, għatu preferenza għal xulxin fl-unur. Mhux indolenti fl-entużjażmu tagħkom, fervidi fl-ispirtu waqt li taqdu l-sit, ifirħu fit-tama, issapportu fl-afflizzjoni, kunu dedikati għat-talb, ikkontribwixxu għal bżonnijiet tal-qaddisejn, fitxu prattikaw l-ospitalità, qed jgħid bażikament l-istess wejjeġ. Il-fatt li aħna m'għandniex ngħixu għalina nfusna. Ġesu issina kemm il-darba, possibilment il-saying tiegħu l-aktar repetut fil-Vanġeli. Illi min ifittex biex isalva ħajtu jitlifa. Però min jitlifa minħabba fija jgħid. U minħabba l-Evanġelju dan isalva. Il-qagħda tagħna issa hi li la darba aħna sirna il-proprjetà ta' Sidna Ġesu Kristu tiftakru fi-Ġwanni jgħid lil-sir tiegħu Ġwanni. U qed jikteb lil ħutu il-sira bħalu. Aħna il-sira ta' dak li xtrana leh innifsu. Il-sira tiegħu jiġifieri l-aktar nies liberi fid-dinja. Liberi jgħidilna kontra l-liġi, kontra l-imħabba, m'hemmx liġi jgħidilna. Kontra l-imħabba, kontra dal-ħwejjeġ m'hemmx liġi. Jiġifieri Alla mhux qed jirrestrinġik ħobb daqshekk u mhux iżjed. Għandek il-libertà kollha li tħobb. San sitrek l-għadu tijak bil-ġuħ, itimaw, jek bil-għaċi sqiħ. Għax billi tagħmel dan, kwa timborġa ġamar jaqbad fuq rasu, ħaġġalu jisħi. Illi hu qed jimmaltrattak u inti qed tagħmillu opra ta' karità. Vera? Tintelibx mill-ħażen, imma qera bil-ħażen bit-tajjeb. Huwa dan l-ambjent li qegħdin ngħixu fih personalment. Il-kwalità tal-ħajja personali tagħna, tal-familji tagħna bħala kongregazzjoni tiddependi fuq il-kwalità tal-imħabba tagħna. X'evidenza qed tara illi Kristu ta' bilħaq fdieka għalih innifsu, illi natfek minn nubietek, illi għamlek tiegħu, x'evidenza qed tara? Hija sempliċement stqarrija fuq fommok u daqshekk? U prattikament fl-imġiba tiegħek ma tinarafx ma' ħadd ieħor. Aħna nafu jgħidilna Ġwanni, nafu li għaddejna mill-mewt għall-ħajja għax inħobbu lill-aħwa. L-evidenza li jressaq għal kull Kristjan illi jien konfidenti illi għaddejt mill-mewt għall-ħajja. Konfidenti li ma għadniex taħt id-dominju ta' Satana imma ninsab fis-saltna ta' ibnu l-maħbub Ġesu Kristu. Għaliex? Għax inħobbu lill-aħwa u min ma jħobbx jibqa' fil-mewt jgħidilna. B'dan aħna naraf l-imħabba għax hu ċeda ħajtu għalina u aħna wkoll imisna nċedu ħajjitna għall-aħwa. Prattikament mhux xi ħaġa li tiġri kuljum din illi wieħed imut flok l-ieħor. Vera? Imma wieħed jista' jgħix għall-ieħor. U dan li jippretendi Alla minna minn ġurnata għall-oħra. Tfadġ kejknin, ma nħobbux bil-kelma u bil-ilsim biss. Għax dak huwa sentimentalizmu. Dak huwa wiri verbali ta' affezzjoni li x'nissarraf ma ssib xejn. Mhux bil-kelma u bil-ilsim biss, iżda bl-emil u fil-verità. Bl-emil u fil-verità. Tafu il-kol kemm intom illi Alla ifissa jum illi fih għandu jagħmel ġudizzju minn kulħadd. Vera? Palma Pawlu qala lill-Atenjani qed jgħidha lilna wkoll. Alla tjagħmel ġudizzju minn kulħadd. X'fiduċja, x'konfidenza għandek għal dak il-ġudizzju? Tgħid il-fidi tiegħi fi Kristu u naqbel miegħek perfettament. Naqbel miegħek perfettament. Xejn ħlief fiduċja sempliċi f'Sidna Ġesu Kristu.
Illi tallu nnifsu għal dnubietna u kien mqajjem għal ġustifikazzjoni. Ċertament, u bil-fidi fi Kristu. Imma ngħidlek jien issa, kif taf li għandek fidi fi Kristu? Kif taf illi l-fiduċja tiegħek hija fi Kristu? Ġesu jurina illi dawk illi jemnu fih neċessarjament jagħmlu emil tajjeb. Jħobbu lill-proxmu tagħhom. Meta tagħna l-istampa impressjonanti tal-ġudizzju illi s-sultan ipoġġi fuq it-tron tiegħu u jinġamu quddiem il-ġnus kollha jifred lill-umanità naċ fuq naħa u l-mos fuq naħa oħra. Imbagħad weġbuh il-ġusti billi jgħidu sit, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaċċ u sqejniek. U meta rajnik barrani u l-qajniek jew arwin u l-bisniek, jew meta rajnik marradi u fil-ħabs u ġejn għandek. U s-sultan weġibhom u jgħidilhom. Tassew ngħidilkom, daqskemm għamiltu dan ma' wieħed minn dawn l-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Kristjan ġenwin jitgħallem iħobb b'mod spontanju. Mingħajr ma joqgħod innizzel ir-records. Mingħajr mu konxu li qed iħobb. Għaliex għax dik hija natura ġdida illi Alla iddepożita fih. Forsi tinsab bieret f'dil ħaġa. Forsi qed tippretendi mingħand ħadd ieħor mingħajr ma lest li tagħti. Ġesu tagħna regola, ansegula r-regola tad-deb. Regola tad-deb, regola prinċipju fundamentali, Mattew 7 vers 12. Mela, kull ħaġa kwalunkwe li tridu n-nies jagħmluhom, hekk ukoll intom għamluh magħhom għax din hija l-liġi u l-profeti ġejdilna. Tox tistenna ħadd ieħor jagħmellek pjaċir jew favur, għamlu int minn qabel. Issa irrispettiv kif se jitratta miegħek. Rispettiv u x'sa jpattilek jew le m'għandux x'jaqsam dak. Kull ħaġa kwalunkwe li tridu nies jagħmluhom għamlu intom ukoll magħhom. Kif se minn ġurnata għall-oħra se nuru l-imħabba tagħna ma' dak li jkun. Naħseb iridu nkunu wkoll disponibbli hawnhekk, iridu nkunu available. Jekk li jkun għandu bżonnok, fenna fjena, kwalunkwe ħaġa. Tajjeb, u inti ħsiebek biex tgħix ħajtek u tippreserva l-kumdità tiegħek u l-ħin tiegħek, u magħluq ġo fostqa fik innifsek, m'intix miftuħa għal ħadd ieħor, idu kunu disponibbli. Idu kunu available. Vera? Wistin ta' Ippona jgħidilna bħal xiex inni l-imħabba. Isimgħa, bħal xiex l-imħabba. Għandha jdejn biex tgħin. Għandha saqajn biex tfittex tassisti l-foqra u l-batuti, għandha għajnejn biex tara il-miżerja u n-nuqqas, għandha widnejn biex tisma' t-tnejjit u d-dwejjaq tal-bnedmin. Hekk l-imħabba jgħidilna. Hekk l-imħabba. Inti lest tkun servjent umli għal ħadd ieħor. Kun disponibbli, kun lest li tgħin. Meta il-Filippin semaw li Pawlu ġie f'nuqqas finanzjarju, taflu kien apostlu u jmur minn belt għal oħra u jipriedka u jibda kongregazzjonijiet f'kull belt tal-imperu. Meta semaw illi ma kellux biex jgħix, batulu għotja finanzjarja għal darbtejn tlieta. U Pawlu feraħ biha. Għal, mhux għax jien qed nfittex l-interessi tiegħi, imma naf li dan joktor għal frott etern tagħkom. Però dawn in-nies enuħ. D.L. Moody, smajtu bih, famuż evanġelista Amerikan, jgħid il-fidi tagħmel kollox possibbli. L-imħabba tagħmel kollox faċli. Il-fidi tagħmel kollox possibbli. Ġisejdinna meta titolbu vera, tolbu bil-fidi u jingħatalkom. Fidi tagħmel kollox possibbli, però l-imħabba tagħmel kollox faċli. Għalhekk Ġwanni l-Apostlu jgħidilna li il-kmandamenti tiegħu talla mhumiex gravużi, mhumiex bħalli kieku għandna xi pis li qed jitħanna qed jaffiġna. Le, il-min tħobb taqdih
u tobdih faċilment. Għaliex? Għax qalbek hija lejh. Vera? Kif nistgħu nħobbu l-ħaddieħor billi nitolbu għalihom. Billi nitolbu għalihom. Kultant ħanejt ħafna drabi nkunu kważi dejna marbuta x'nista' nagħmel iżjed minn hekk. Kemm tista' tagħmel iżjed meta titlob għal dak li jkun. Meta titlob għal dak li jkun. Kultant aħna ngħidu t-talb ma tifhem le. It-talb huwa fundamentali. L-ewwel ħaġa li għandi nagħmel għal dak li jkun biex nurri li nħobbu nitlob għalih. Nitlob għalih. L-antiki kun jgħidu lex orandi, lex credendi. Bħalma titlob, temmen. Bħalma titlob, temmen. Tiġix tgħidlix temmen u tagħmel xi komponiment sabiħ x'temmen. Ħallini nisimgħek titlob. Jekk titlob. Vera? Itlob għalihom. Epafra għalkemm kien il-bot minn Ħutu f'Kolossi. Meta sema bil-qagħda tagħhom Pawlu qal qed jitlob għalikom, jitħabat għalikom fit-talb biex issiru perfetti, kompluti fir-rieda kollha talla. X'inhu l-bniedem waħdu għarku bteħ quddiem Alla, daku u xejn aktar. Hemm li nuru il-vera dispożizzjoni tagħna lejn dak li jkun. Jingħad illi min illi jitlob l-aħjar min iħobb l-aħjar. Però aktar profondament veru huwa illi iħobb l-aħjar min jitlob l-aħjar. Ħasbu ftit. Iħobb l-aħjar min jitlob l-aħjar. Għaliex? Bit-tant qegħdin nuru illi ta' bilħaq nemnu li Alla huwa interessat fil-qagħda tagħna, fil-qagħda ta' ħaddieħor u Alla kapaċi jiftaħ bibien tajjeb kapaċi iva illi jissolliva dak li jkun. Din hija l-etika illi Alla qiegħed ipoġġi qudiemna. Aħna li doqna u rajna kemm hu ħelu il-mulej Alla qed ipoġġi din tal-istandard qudiemna. Minn issa avolja għadna abitanti fuq l-art Alla iridna illi dan is-sillabu nibdewh minn issa bħala preparazzjoni għal gradwazzjoni tagħna meta nkunu ngħixu fis-smewi ġodda u art ġdida illi għad ikun hawn. Forsi din l-etika tidher imprattika jista' jkun, tidher antikwata żgur li la. Żgur li la. Immaġina kieku s-soċjetà tagħna, s-soċjetà Maltija, issegwi dal-leba sentenzi li qrajna fil-bidu. Mħabba fraterna, li niftakru fil-maltrattati, mhux nibqgħu ngħidu kontra il-refuġjati u kontra il-klandestini u għadi jieħdulna pajjiżna u ħafna diskors minn da, dak huwa kollu insensittività għan-nies li qegħdin ibatu, għan-nies li m'għandhomx għaxja ta' lejla, għan-nies li m'għandhomx saqaf fuq rashom. L-imħabba impossibbli tiskadi. Bħalli kieku għandek xi bot u qabel tiftu tara l-expiry date u tgħid ta' m'għadux jgħod. Le, l-imħabba tibqa' tot għax l-imħabba hija natura ta' Alla missierna. Pawlu jgħid kieku nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli. Ma m'għandix imħabba. Insir gong storbjuż u ċimblu iżarżar. Tista' tkun timpressjona ħafna bħala oratur, kemm taf titkellem, kemm taf tikkonvinċi, m'għandekx imħabba. Ma tiswa xejn. Kieku għandi d-don tal-profezija u nifhem il-misteri kollha u kull tarif, u kieku għandi kull fidi. Hekk li nisposti għall-muntanji, imma m'għandix imħabba, ma jien xejn jgħid. Ma jien xejn. L-ekwazzjoni hija sempliċi. Ibda bl-imħabba u kull ħaġa oħra tiffittja perfettament, tagħmel is-sens. Tagħmel is-sens. L-imħabba qatt ma tfal jgħidilna. Se jkunu doni ta' profeziji għad ikunu aboliti, jew ilsna qatt jedew, jew tarif għad ikun abolit, imma issa jibqa' dawn it-tlieta, il-fidi, it-tama, l-imħabba u l-ikbar fosthom.
hija l-imħabba, għax l-imħabba tibqa' l-eternità. Il-fidi ħadd wassalna sad-dar tal-missier. Ma mbagħad naraw b'għajnejna. Bħalissa konvinti dwar realtajiet li ma narawx b'għajnejna, ma l-fidi għad tinqaleb viżjoni. It-tama tagħna għad tiġi imsarfa. Il-imħabba tibqa'. Bir-raġun Pawlu jgħid l-ikbar fost dawn hija l-imħabba. Kultant inkantaw Anja parti minna tajt, o mallem tini li ma nfittax qatt li nkun maħbub aktar mill-li nħobb sinċir. Jalla, kemm individwalment kif ukoll bħala kongregazzjoni din it-talba nagħmluha verament tagħna. Verament tagħna. O mallem tini li ma nfittax qatt li nkun maħbub aktar mill-li nħobb sinċir. Ħanibda jien billi nħobb, ħanuri jien l-inizjattiva u jiġri x'jiġri m'għandix għalfejn nitkarrab għal kwartu l-uqija ta' mħabba minn għand ħadd ieħor, ngħidilkom il-għala għax aħna diġà maħbubin. Diġà maħbubin minn Alla l-Missier u maħbubin infinitament. U jekk ma narfux għalhekk Pawlu talab għall-Efesin u qalilhom qed nitlob biex intom tarfu l-għoli u l-font, il-wisqa u t-tul tal-imħabba tal-Alla illi tiżboq kull erf. Ma nistgħux nikkomprendu il-kwalità, il-kwantità ta' din l-imħabba li Alla diġà urina u diġà tagħna fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu mod li jenna. Allora m'għandniex għalfejn nġibulna ta' tfal żgħar illi nippretendi l-uqija minn għandek. ħanħobb, bħalma rċivejt l-imħabba b'xejn, ħanati b'xejn ukoll l-imħabba. Diġà maħbub infinitament. U allura hemmhekk għandek diġà r-riżorsi, għandek diġà rrieda tajba, għandek diġà t-triq miftuħa ta' opportunità biex ta' bilħaq turlek innifsek dixxiplu gwab, dixxiplu ta' kwalità ta' dak li għadda minn fostna jagħmel it-tajjeb sakemm finalment ta' ħajtu għalina. Amen.